Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Tlaqna klep! Guys, ġajna l-ura ħna episodi ħor Bite to Bacon għadna laqwa comedy podcast Malta skont il-Broadcasting Authority, ġajt fajta jena. Wieħax willu l-ka wieħed, u baqa l-istess ġifiri għatwa ma bidlaba. Eba xarta, fatti, ma fatti. Aħna l-lum għanna il-1 year anniversary. Yes, di imma din tajb, isma di, fiex ħat toħroġa tal-nħorġu issa? Jaxx il-flow, jara x'jamel. U ma jkomplix. Provajt, fajti l-ekek, mux kompli mi ej, brother. Għalix, għax aħna nitfawa qabel l-episod ta' Donuts jew fil-nofs. Mix xorta għas-sema. Mux tkompli mi ej, unbat naraw wara. Ejwa, Bex, għalaqna sena. Ej, du li fejn għaddu tfaw dak il-klip, u. Għan il-fa dak il-klip issa, tfaqqalu. Naħna nil-lixo nejdu l-għanet. Thank you very much, huge one, lil. Mux xorta. Mux bil-nejgħed. Issa fl-editing, Thank you lil Jade, Vella, Panza Vecchia, to be totally honest, di ftakret li aħna laqna il-1 year anniversary tagħna, infatti għalhekk hemm miktub sena ta' Bite to Bacon Zoffox kemm għandkom. Fucking thank you very much. Dana amazing. U kif ukoll għal-Madonna u ġaffetilna secret ukoll hawnhekk it-twink. Spooner, it-twink tagħna. Lila speċjalment dak każ. Aw isma' men li Jade għax di uri trattaħħa spun nistgħu tella. Mela, tella. Jekk tgħidlek twink di spun jiena ninkazza kieku. Jekk tgħid li twink di għandha raġun. Hobbok. Hobna l-kolli, so għax Jade, thank you very much, tal-li għat iż-zabba potezi, jina laqqas għat-tifla tijaj ma namel dal-ħezin. Nefqet il-liri, men, neġ. La, da l-ammont ta' donuts, it's crazy. Thank you very much, napprezzaw. Guys, 1 year, Bite to Bacon! Mela, guys, aħna, il-lum tal-li għanna l-1 year, għanna special guest maħna, għanna lil Daniela! Thank you very much tal-li ġej. Mela. Jismajt bil-kontra li toqtlu nis bil-ġuħ. Men, noqtlu l-ħukiwa. U l-għajtuni bil-donuts. Għani dik l-ħuk, t-nħ bil-ġuħ, għax nafaqni xie 21 euro whisky, men. Vera. Xie pretendi ħanġiblu xie, għansi kena l-pasti. Kemmu porċinel, men? Porċinel, basti tu. Għanidlek il-għala, porċinel. Għax ġimna l-pastizzi. U wara minn iż-zob għajd li santi. Tal-pastizza għanajt kollu semmi li għalli ma kiltom kollinti. Għalli kellhom Taf xini għajd li jena, ma minn iż-zob rrit jitnejjek huk li għawek ġoda xow minn nisimu tu bil-ġu. Għajd li inti x'kumedja u x'farsa jgħidu kissa farsa. Li provajtu li ħabil provi. Eżatt. U dawk tal-anniversarju, ġiviri, ma nafx kebilom barra. Għallu ringrazzjaw l-sponsors qabel nibdew għanna Sotto Zero li uħsibna bil-goodies, bil-kafe, meta issa ovvjament bada l-kesħa xadna fis-sħana, ma meta joħroġ da. Actually, tkun, xin tamel? Notat silma, ma lajrix. Tkun kesħa jow sħana, meta joħroġ da. Le, tkun għada sħana, Malta mux dejjem bis-sħana. A to Z Electronics għal-AC kif ukoll għal xi tech stuff li għanna dcaseFactory.com, custom phone cases, onlineintimates.com għat-toys tal-adulti, 5pointsgrowing.com dik hija 18 plus biss, jekk titkabbar xi pjant oriġinali, Fire and Fork li kull nar ta' erba' daw ikollhom l-all you can eat meat, aħna, wasanna biex namlu oħra, ġifieri, għax imma bħalissa d-dejjem bl-affarijiet tal-live show, għek għax ħafna minnis jasbu li għax biħħejna kollu l-live show lest, mux lest il-live show, men. Oċi semmi għalissa live show,
Actually, yeah. Bat ninkwieta. X'tinkwida? Għaddan. Ejja. Għatmut b'anxiety, ostja. Kompli ħana ħilsu ħana bdew il-programm. Fired Fork, so dak għal-kun għal-terba l-oli kien nejtu kol. Black Box Pro li jissapportjana bil-audio kollu li għed tisimaw kollu upgraded dal-axħar. The Barber Room raħal ġdid. Dirrit, ħnajda l-lum Faħila, mela. Jigrumjana nejdu, ġifiri. Jigrumjana taħdem pala kelma. Għaxin kelli ġimma mill-mastajx nitċaqla, ġifiri. Le, wija, ma jigrumjana, met għanna bżon Morru il-morru. bżon imorru jigrumjana. Did-darba taħdux sempillin, għax Eżatt, maħniex eżatt, jigrumjati, għedin jigrumjati. Anyways. So, here we go. Il-gestana Daniela l-lum għal-min ma jafx hija Oħti l-hooligan li spara Jew, jisum jew. machine Machine gun gun. dik ċaġek. Jien ta' kon nispara. Inti kont tispara. Isni machine gun. Kanta Kienet, ħili, ta' bitxa, kan li tiftakara jew le. Mażgur, kellin kanta ġotiċ mistaxilu brispetta ħabiba tiegħi. Ġoti. Kellek tkanta dik il-frazi biss. Le, ġiju kollu. Ġiju. Ovvja. Nismarejlek, kibbux. Għax la rus fen kbir tiegħu u vera rridu Vera? fittiċ. Ja, ma rridux jonfqu ħafna. Fidej, għax avolja kantajt bitċa ma frili xejli. Kem kiku inti, kem lesta tħallas? Tajjaċ PJ, menna xed tista ma fuq il-mikrofon sta. Għala tal-ajjat kollu, mela xsibtegija Jena qabel ma nkomplu nixtieq nagħmel mossa parti jekk kont interrompik. Tista' tolli s-sit naqax veri għad ħażin. Jena, Veri għad baxx. Isma, ħan saqsija mistoqsija. JD Baggins. Naħseb li hija mistoqsija leġittima. Inti, kieku inti ħat iż-żewġ u ħajġi huk ikanta. Kemm lesta li tħallsu? Issa skont l-individwu kiena rrit vera xaħat iġi kantali kum min ikun u kemm jgħid li ħantiħax la rridu, ma dikki jumbat. Il-hook. Le, jien qed ngħidlek il-huk, kemm tistmaħ dik il-kelma? Le ma fimtix mal-ewwel hu. Li hu sewa għandu talent li titkun vera mux ħajk speċjali, ma mux ħajamela kulħadd. Li qabbel blammentu hekk. Għalija imprezzabbli, għax ma nagħmilix, ma jenexxilix. What do you mean by speċjali? ħafna tipi ta' speċjali, ġifieri. Le, Bil-mod, don, meta jkollok don, forsi li ħaddieħor mhux komuni jkollu, u ħaġa speċjali. Jiena ngħidil għal-mara jaħanu rigdon. Għattara. U bat, dak xidon. il-kas, mux xej speċjali. Ismax, qed tarawni naqab id-delay għax jiena u nħares lej Daniela moħħi mhux jietem. U ħanejdilkom il-għala. Inti perswas li firmajt dik il-karta jekk ngħidu l-akbar oxxata li timmala famak tħallina fuq dal-programm, ilma jekk ngħidlek li għandek naqal lipstick intajja raw, għax kikun għamlu podcast kollu zgur tedinna n-neħuħ. Ux vera. Relax. Skont il-burdan. Mela, oħt il-ħuligan. Sawa, minnkom huwa adottat? Ma jistax ikun. Ikun bistess babi. Jgħidu ili dik, Vera, tamel ħafna sens. Jgħidu ili. Tamel ħafna sens. Għax ma tantx tixxibħu. U inti. Ma jistax ikun għandkom l-istess mami minn. ħafna jgħidu li jek, imma il-mammi nixbaħa u jixbaħa u koll. Il-problema li ma nixbaħx li. Jint ma Kif tixbaħx jista' li. jkun, jekk inti tixbaħ, ma jistax ikun, ma tagħmel sens. Le, ma, le, ara ħares naqra Il-logic sewa. vera, Ħares naqra sewa. JD xeba jarak. Mill-imnieħer, għajnejja. Kif kien l-accident li kellu? Kif kien? Għedin, spiegħalna. Għandi ringrazzja l-alla kont għadni ma twelidx. Imma l-mod. Dakka ma waqqawx it-taqqa. Il-mod li l-istoria tiġi diskrivita minn kuġini li joqoddu eżatt ma' ġembna kienu dak iż-żmien. Xi storja żomm intlift jiena. Da ma kienx waqgħu it-tabib. Waqgħu it-tabib. Ix-xut jaħ it-tabib. Le, wara. Ta' ħmar il-lejl. Ħmar il-lejl u xabel. Ħmar il-lejl u fetaħ il-bib għanna aħna jisabitħa tat-tini solar, ġifiri bedroom emmi jisabitħa bil-gallerija maħħa. U da, fetaħ il-bib f'nofs tal-lejl, nstemma bum kbira tista' timmaġina. U l-kuġina tiegħi qalet ara t-sija u qatila xkaffa bil-pjanti. Daqshekk u missira qam, ovvjament. X'ħossa bel-bela. Ħoss kbir. U mnalla mel dak il-ħoss għax ikun mhux magħna.
Xiġifieri? Jiena vera ntlif. Kien Dan ħażin, da waqa' fuq letteralment fuq wiċċu fetaħ rasu tifel ta' 5 snin. Huk. 5 snin kellu. Rajt mela dik. dik il-ferita li għandu. Kera. Żgur li L-istorja. kera. Farret u hija farret. Għalhekk qed ngħidlek nirringrazzja l-Alla kont għadni ma twelidx. Għax Jena f'tqis tana ħalla ċaj, dan vera jaf ikun hemm accidents, jaf ikun ħafna accidents. Allura, I mean, taf twaqqaw, baby jaqaw, jweġġaw, etc. Jena darba waqajt t-tifla tiegħi vera panikjajt. Għalhekk jiena vera naqbel bil-waterbirds. Jiġu fil-ilma u whatever. Zattu. U bekk forsi ma jerġax Kiku kien jiġi. il-hooligan nħallih taħt l-ilma. Da, l-hooligan li kienu ċerti għax da ġviri xilkom familja. Bir-rispet kollha. għalli ma tagħmel xekli li għamel lilu basta mhux lili. Kif kien hooligan tħallih ftaħ l-ilma u jekk le, mbagħad hemm l-adoptions. Eżatt. Jew fostering ħalli xi Mhux inti hemm Forsi kif fostering. ġara veru. Fostering ħalli xi kultant ikun nista' naraħu nobżoq. Dik. Dasek fuq il-hooligan. Għasek. Imma u għal inti l-mimmi tajnej, ġifieri. Le vera jħobbni vera. Ma wiċċ talla kemm għalalek, men, kemm jobodok. Mela s-sejd li għalli naqla l-ura jena. Għara ġej, mela l-ewel nis għanna l-ewel bitċa hija dilli batinna Antoni. U koll. Antoni, di bitċa batinna Antoni, għara xidir il-kommendi, għara xidillek. La ħanajdlek għadna maħħa naħseb għax vera ta' fis-sajjar, ħanajdlek għax bħala rikel tal-bliħ, sajjar ta' vera, dik naħseb dik għandha tajjeb jiena. Biss. Da minn 26 voice note. Għallin qasem xaħġa, għallin qas. Dana Antoni fil-partner tijak palissa. Eżatt. Mux billi ba ma xabax jgħid kontrik. Antoni, ma nafx Għazum iż-zoppet. Uħuk, għar minnu. Imma, you can tell that there is, taffi fġili kolam il-ħbib. Ikolam dak naqa hejtek bej il-ħbib, imma dana mish hejt, dana jishtiq jagħmel xi double murder li jisom. Vera ħażinus. It-nej li huma jew Antoni. It-nej li huma, u ma vera id-dana id-jgħidu, ma vera, huk speċjalment vera jarak il-mimmi tajnejk. Pala mimmi, ġifir għandu l-katarretti fajnejk. Tista' tispjegali. Biex jaqlali bil-fors. Għax jien xi ħadd li mommi fuq u biex noqgħod naqlalu. Għandu raġun. Huk għal li dejjem tartint. Dejjem. Iġiviri, I quote, Alla ħares kienet period għax dejjem tard. Il-period tijek tard u kol bħalek dejjem ikun, jow. Il-period tijek dejjem tard, veru. Vera dejjem tard. Dejjem. Di għatma diskutejni għadi. Antoni jippanikja, Antoni. Antoni. Xej, kiku talaqni diġa jippanikja. Le, kiku, le, minħabba li għandek il-period dejjem tard. Le, ma l-lum għaw xtamel, u tiħu ċertu għaffariet. Ġinnu għek, ġivir. Le, mux dak. Xamil t-regolajtu, ġivir. Mux t-regolaħu. X'tirregola? U Meta termostat jew. dejjem l-istess ġurnata. U birika, dik il-ħagġa li tista' tirregolaħ. Għaxan tkun għassifer, tkun taf meta kollox, nuqot il-holidays, inqassam skont il-period. Skont il-period, ħalek jaqbillek u 100%. Jina daw l-affarijiet jimpressjonawni, men naf li ġifiri, it's technology u daw l-affarijiet, imman anka l-pregnancy. Fin-9 Oktober, per eżempju, nibdik. Xieġifiri, nibdik. Daw xaffarijiet huma. U daw l-affarijiet tan-nisa, per eżempju, inti l-mara tijek għanda app fuq il-mobile biex titrekja l-period. Iva. Xi zobben. Lejna naqsej. Ili sena nos niprofa l-baby naħseb edin jissir unkom ser għanobi ser. Xej ma rejt jaħdem dan l-baja. Sħabi, naħseb l-unika wahda li ma nafx biħ, sirt naf biħġi fir ftitilu. Dale, ħalli kollox autopilot, jiġi li jiri. Oh, jarek, ma titkun nafx differenza tagħmel serious tim, ma beh, jekk m'intix qed tipprova tfal. Le, mux. Pointless li għandek lab tipo. Palissa, ġifir palissa, għandi 33 sena, ma nix ma tħambiddel femti, ma lissa nejt li pets nishtiq. Pets. Ma joddux il-tfal għalik, but you don't eat with... Nipreferi pets. Il-PJ l-istess, il-PJ ma tanċu kid. Issa dandu kelb. Pet friendly. Pet friendly, Issa da l-ostja da għandu kelb, illi probabli ktar diffiċli trabbi dal-kelb tijaw mill-li tarbija. Imma l-axalli rajnek kien sot, PJ ostja. Vera, l-istem says it jgħin, hemm ħafna teknoloġija edha żid big time, imma
Li tkun ngħidu qabel dwar li tard, inti dejjem tard, Dejjem. il-period dejjem tard, ġifieri inti qiegħda ħafna madwar id-dinja tat-tard. Ejja. Jekk tkun tard darba tiġi tard. Jekk tiġi tagħmel tard darbtej tiġi retard? Issa dita melek tiġi tard, mux jena hija. Proset! Għaxu, ġabni jek. Biex tkunu taħafu, għax dan abbusu kol jissejjaħ. X'inhu abbuż? Taħda xil-sena jgħid laħan iġijalek fis-7 u jiġini fid-9 ta' bil-lejl sa' 2 start. X'inhi di x'għamel? Issa ġitni xoqqaf, mux ta' biex noħroġ għan izvoga. Mela tija u fox kemm għandu huk. Dejjem nistenni, għax dejjem minn daqsek dejjem joħroġni miegħu, kull fejn imurru jkax karni, snikiċejn. U kien jgħid li dejjem, jekk ġej fis-6 sa tej tard jiġi fit-8, jekk fis-7 jiġi fid-9. Mela wkoll huk. Fis-7 jiġi fid-9. Sa tej u nofs 3 sigħat tard ħallini nistennihom jiena. U x'tagħmel bad Naħlef. tistenni? Kont tifla laqas mobile ma kellna llum bħallum tista' teħda sija. Tottila bil-biżrar ġifieri u hekk tistenna bil-qiegħda u żopp. Għalejja brother. U malli jasal ngħidu daqsik ġejt miegħek jiena. Eżatt. Isma' li tkun Ġammu. tard mhux ħaġa neċessarjament. Ma sa Ħażina, ma tej nofs fihom. Le jiena dik vera, dik rajt xi ħaġa u tagħmel sens meta tkun dejjem fil-ħin. You're boring. In-nies ħajt mur ħdejhom mill-ewwel, daw li tintaqa' magħhom. X'tost fija, dejjem kollox bleżat. Tmur naqra tard, qed tagħmel iktar interessanti l Jiena meta tagħna warning ta' xogħol hekk u qed luka kemm int boring dejjem fil-ħin. X'niġi nagħmel fit-8 ta' filgħodu. Tal-ħin puntwali ma tiġobniex, I mean, daġ li tkun tard, mhux neċessarjament ħaġa ħażina, tipo appuntament għand tabib dentist tajjeb dejjem tażan tard. Vera, Tifranka naqaħin, let's face it. Għax dejjem spiċċa terdaw tistenna, Eżatt. għandek raġun, it's good to Dik be nagħmilha honest. wkoll pereżempju. Tipo anka ġiba tard dejjem tajjeb. Le. Għax jiena id-darbtej li ġibta kmieni ma tantx. Ma tantx kellna Ħadu minn ifankar, pjaċir. ma tantx ħadu pjaċir. M'għandix dubju. Ek per eżempju, Hitler ħallas il-kont tal-gas tard. Ejdu jiena. It's a good thing kieku ħallas, esa jħallsu l-kont tal-gas. Kieku. L-stock prices tal-lut edin olin bħalissa. Fiċi. ħanajdu. Jesus Christ. Falipa. Dik taf xit Daw, fisser. fatti! Du naqtaw għagġi. Bicċa li ħana. Għalek dik il- Mela. Għadna niprofaw nid-digestjaw li għadna Hitler joke fuq il-program. U dillu għal darba, u goffa, daqs kem kien goff li kien jgħamil. Torta tard, Torta tart, eja, għaxa tkun tart bil-limis. Ibba, inti nafu fej ma tkunx tard. Zgulli le. Biex titma u tati jixrob l-lasfu. Dika, għasja kien qabba li xaħat. Għallunna li Abba. tħobbu għek, tħobbu. Ħafna. Meta s-sifex tamil bieħ? Kemm iħobbni hija li, iktar minn hekk. Ma dakka sekket tajt nħobb il-bors ta' zibel iktar. Ġifiri vera tati paragun in paragonabli. Kem tħobb il-ħuk inti għet jew kem ħokku jħobb li? Le, għax inti qed li ħuk momi fuq. Aha. Iktar momija jinfuq Mela inti l-borza ta' zibel jieġibta. Vera, jenek ħatta. Lex, ħadd. Ejwa, ek, għaxi għalet, huwa Verek jħobba tiġi, ħafna, eh? mux jitħobb il-ħuwa. Le, jien fimtek l-oppost, jien fimtek kem tħobb il-ħuk inti, tħobb l-asfur, iktar skużat, nħu. Borza ta' zibel. Borza ta' zibel hu. Titilu għalli Jena għadu dak il-punt. attenti kem jista' jkun ma nibbuljawx il-nis. Għalli l-borza ta' zibel. ħatta, Jena u kol kelli għasut eċ kem uħobbu, sejt intiħli l-maw sibtu stanga, menna. Madonna, bisser. U ma tħoss xej fuq għal-ħagġa. Il-nostek, ħassejċ, men. Għalla kontom fuq 3 euro, fakin għabro fa' kull xareja. La f'kolz la ħassejt. Mela xawra fakkitti. Waqtalu tal-ġajna. Dispjaċini għal-mewt, mux bil-bettejn. kif għasnorqos, ħanidilkom kem jiddispjaċini. U ħatkunu tafu, għax intom mettilkom l-istoria. Jena darba ħafif kelli dal-asfur li miet li kien meta ġibtu, l-għat wahdu bdejt nitħassru wahdu, ġibtlu mara. Dil-mara biedet, atlet it-tfal qoddimu,
tela la kanser fuq ġwien ħajja. Splodila l-kanser, mitet qoddimu li l-unsibu kollu dem. Mux bin-naked nail. U darba minnom, darba minnom naralu tuq it-tumur tiela fuq ġwien Da ħajja. episod ta' Grey's Anatomy xinu. Ħana raw zawn xin nara il-punchline ta' ħad iċċajta. l-istoria jena. Kopli. Nara it-tumur tiela fuq ġwien ħajja u għamiltlu 40 euro operazzjoni. Fuq fucking amorint ta' €250. Laqas €250 naħseb dak kont qbattu mill-festa meta jiftħu l-ballun u jirtiru la safa. Iġifieri, alright, dik kienet patraw wkoll bl-esplużjoni dak ħareġ. Minn bidu ostja. Għamiltu dik l-operazzjoni fej jaqtu u qtiltu blaċ. Illa. Imma s-sadi mux nuqqas ta' responsabilta. Ejwa, Bħal meta żball. jkollok eżempju tfal tista' tinsjom warajk. L-istess ħaġa. Kont ħanej ċaġa ma nistax nista'. Billi, ma nistax ngħidha. Però inti vera tħobbu ħafna l-asfur. Xuli għandek Instagram tiegħu Bruno, sowa. Bruno. Bruno, anke kifet, Bruno. Tfaħħjenna spun għandek ritratt tagħha jew ħadd tfaħħa post. Zid faħba, inti waħda minn dawk li toqgħod għax jiena wkoll il-mara tiegħi aħna jiena mimli safar id-dar. Jiena jekk qatt xi darba tiġi għandi jew qatt minn tiħa tiġi għax gustuża wis biex tiġi għandi, għax aħna nisa korroħ biex naċċettaw id-dar tagħna. Għax inkella balla taekwondo kicks ma li titħol okej, mbagħad ma li toħroġ balla ġdiet mal-mara għax kont tħares lejha hekk ġifieri insa tal-affarijiet. Jekk għaw xismu il-raġel tijek għaw ħobbu l-asfur, ek. Ġabu jimma rittux fil-bidu. Imma jobbot ġivjazin jisħat il-momentu sija li ġabu l-ek jow. Sebta, dak ħarab li għandu storja wara, jħu sibtu wara 3 tim u f'dawk 3 tim. Fej ħarab. Ralġi mal-gbira d-dar. Xieġifiri? ħarab li għax jinkelli x-xaft miftuħ, s-sallu saqqaftu ġiviri. Dammit l-eku reġar xoċta ġifiri. Sibtu wara 3 tim. La fej, isma di darba ġot li wkoll bla morin. Ħallejtu jiġri bad-dar biex innaddaflu l-gadġett mbagħad naqbdu u daħalli wara l-gwarda robba u għamel ġurnata, ma stajċ. Le, da kien miraklu, nikkonferma kemm it-talb jasal, ġifieri fuq għad l-istorja. Għax ħarab, kont ħan iġġennen, to make a long story short, ma nkonx naffejn jien liħor Antoni li ma jistax ikun tibqa sejrek, ħanġiblek asfur, le, ma rejt, lejlu rejt aħjar tlaqtni inti mill-li tarab l-asfur. Aw, da li jett fatt imma, Veru, itta. Li jett fatt. Għazin, kont lesta li namel kollox biex jitu l-ura dal-asfur. Le. U in the meantime noħroġ barra minn jaf kam oddewni jajdu l din najad Bruno, nisejra Bruno, biex niprofa nsibu nuri ritratti tijaw, ħat ma jajd li raħ. Stories fuq Instagram u fuq Facebook. Lissa biħajja li da liberat, id terġa sakru għastja li. Imma vera, da marriċ jahrab, insa. Dija kamarriċ jahrab għastja. Uħarab birriħ, kien ħafna riħu la safar verejn ħazdu. U jiprofa jinżel birriħ ma jistax, jisaffar dik jisakat jajd li jajni. Dak kien ħabezu ġid. Wara hekk 3 ijiem kienu għaddew, ċemplit l-ħabiba tiegħi fuq il-Messenger u ma rridx nirrispondi ngħid il-verità x'kont qiegħda ħażin ħaġeb. U irrispondu Antoni għalli rispondi ma tistax tgħid. Għax min jibgħatlek li ra amorin jgħidulek da tiegħek. Kulħadd jara amorin tiegħek. Imma jien kokatila għandi għax ira wasfur maħrub kulħadd jgħidlek da tiegħek da tiegħek. U insomma windu ngħid li kienu vera rana qadaw ma jitwemnux dawn l-affarijiet. Kienet edha xogħol taħdem l-airport kien imissa titla' tagħmel ajruplan u ma kienx biżi allura telgħu 2 flok 3 u ibbaqat fil-staff room. Kien hemm waħda edha taħdem magħha u qed tisma' sediqas kienet xi close magħha, qed tismagħha tgħid ċemplit ilha t-tifla u r-raġel tagħha li sabu asfur il-bandli tal-Gudja. Ta' Santa Lucia, sorry actually. U di ħabibti kienet edha tisma' kollox għax kienet ħdejha, għaltela nista' naraħ l-asfur. Unbad għalet li xaktar xu, għettila tibat li ritratt u jina fis-sajf nħobb nisboħ di roza. Uħin kollu fuqi. Għamiltlu Le, ma sbaħtux. Le, zobala fil-sajfa. Tisbuħaru. Għax naqas, ħattazza. Summer vibes. Summer vibes. U kien jieġi fuqi għax uħin kollu miej. U nagħmel il-di bil-zeba u uħin kollu nalqot l-ġwejnħa, bitċa minnu. U mir-ritratt indunajt li ju zgur, għax għall-ewwel żgur muxu, imma mbagħad naqgħod komplikat għax
Min sabu, għalli isma għalli t-tifla rabtit l-qalba miegħu ta' Messale. Zabba, b'tin it-tifla u koll. Nifem, jena. Ġeja biex iż-żomma zaħta kaballa paniku. Le, ma. Nibqa nafu l-omri kollu. Eżat, tafu li u tafu koll, dana kifet inti ħabba l-sforz ta' talp fejet li t-konferma li talp. Jien dana. Talpu Facebook u koll. U fatt dana, hemm konnessjoni kbira bej talpu la safar. U Facebook u koll, kolla fl-imkien. Anka talpu Facebook. Ma talpu la safar li zjed, jaħdmu, jek kollok problema bla safar, jek titlob. Jien li minn kelli xi 9-10 nitlob forsi jikbir li zob biex jiġix pulsiet li ta' zejda. Għatma saret. Imma ma la safar jisibomlok. Sib kattaj li għandek asfur. U ħadmet. Iju għanna, mela. Le, Nejli għanna. Le, ċental xieħt, li ma sfur. Jena għalli asfur. Ġifiri ħadem it-talb, veru. ħadem it-talb. Le. Għabel tħaltu għal-madranni kullħat bella f-firmi. Xie zoppet ħawdu, ben. Isem, l-asfur tijaj ma ħadem lebda talb fuqu. Xi vudu forsi? Xi tip ta' qoddisa sewda forsi imma għandi l-asfur tijaj ħadd ma sema t-talb tiegħu. Ħana jiddu hekk. Taqtax qalbek. Imma vera, għadina fatta li la safar talb jaħdmu l-Ispirtu Santo x'inhu. Asfur. Braset, tajba, bravo. Finish. Ritnejt. Fidej dada kolla fidej ġejda. L-asfur għandu li tatti bittanga u għek. Kikon ista l-bislu da? Għalek għed nsaqsi. Għandek tanga inti? Iman il-bis. Le. Għax libsa l-abjad. Għara kun jider kollox. Labza kun jider kollox. Għara, isli tamlu għaxord di għax l-ammont tarġil li għamlu like fuq il-Facebook page. U bħalissa libsa wahda bajda ta' ġifiri, għax di garantila kullħat flik minn fuq sisfella bil-matħal. Blair condition stess ġifiri rak diħel xkelek. U l-asfur ek tal-liħu kol barra l-gagġek minn dawk int li tal-liħ barra l-gagġa. Basta ikun hemm jien importanti jekk kan sifer nagħmlu l-katnazza li żgur ħadd ma jiftaħ il. Vera, hekk? Kif issa. U li ilu biss minn 5 kollha nħobbhom l-istess. M'għandek 5? Dik 5. Fuq għandi aktar, imma asfelek tiegħi li noħroġhom mill-gaġġa hekk. Għandi 5. U jifhem hekk as in you can actually pet him u jgħod. Nkollu fuq. Tiħi kolmi fuq idejk per eżempju hekk. Jajjat li eżempju jgħidli. Xajjat li. Le, vera. Jgħidli u niggustax niprofa ma tantx niprofa ta' parsa ma nagħtix kasu fil-verità. Joffendi l-ħija. Joffendi l-ħuk? Le, jmur jitimaw meta nkun imsifra. U joffendi. Liba! Li jgħidli Daniela, jgħid li Daniela, u meta ma nagħtix kasu jorġa jgħidli u wara jgħidli I love you. U dik tisraq l-qalbi, U l-mod hekk li ħinhom vera ħelu. Imma tiħi kolmi fuq idejk u hekk. U mela. Fuq spaltek ħallih naħseb. Fuq rasi. Fuq rasek u hekk. Ħallih jarak tinħassel hekk. Ndaħlu miegħi. Iddaħlu miegħek ġo shower? Ija. Ma kemm nixtieq kont tasfuros. Sorry. Anki. Dintom l-irġiel, taddilkom minn moħkom. L-ammont ta' messaġġi li nirċievi. Għanna raħ nisma' Fuq Facebook, liktar Facebook, Għanajdu kollox, liktar fuq Facebook. Jarawni, nilab miegħu? Tilab maċiex. Ma l-asfur ta' raġel jew tal-asfur tija? L-asfur, u nitfaw fuq l-stories u jgħidu li kem nishtiq kont asfur. Jew kulħadd ċorti raġel irid ikun, Dana vera pick-up lines tajbin, Kem nishtiq kont l-asfur tija kostija. Ħanabbija bdi. Immaġna mhux binnejk qed ngħidlek tkun l-asfur ta' Daniela. Iddaħlek tuħu xawer magħha. Bl-istim tijela, l-asfuret jifgani mill-cruelty u tiġi salvak Mojrost, jak inti għabil-mus. Għallejni Mojrost, kan kompli mbati, rastja. Le, imqar, inti jett differ tixtiq tkun? Jiena imqar. Biex nkun fl-istess Koko fil-gaġġot. Biex nkun fl-istess shower. Imqar nkun bitxa u roffak bej is-snien tal-tijawek. Fl-imnieħru, bitxa u roffak fl-imnieħru. Rasek bizzejja. Aw dan! Insejtu l-asfur tijak? Isma, għaz li għedin fuq il-
il-topic tal-asafar għax issa danna l-uħ, eventually, aħna tkellimna ma' xaħat. Tkellimna ma' xaħat li jħobb ħafna l-asafar, specialment il-cockatiels. Wes saraw għasufor, wes! Assist roġna għal-karuzza l-ħat li ma tintlekx tili ħarra tal-asufor tal-bejt. Dawk l-asufor. L-asufor tal-bejt, kew ma demmen, ħabġu l-ek il-naxra, jaxxu l-ek il-membrain, kien sejfgar għattus fijem darbtejjex, prova jiblaħħem saħ, għatta pusta jgħamlu forx kem għandem. Bekk issa xaj dal-machine gun daqs luste xej ta' barra minna ta' u għul għet li nara, betaw t-dilib tafsi dilib ta' dilu katina wara li tħalli xixa fuq denlu, tiskanta kem iġi pendent ħelu ma' ġizrana. Fil-fat tistan fajt imbeħħem fuq l-internet. Sessa minn kull tip ta' sfura mill-ġizrana, dajjem importanti li t-nifdu saw minna ħall-oħra. Niffit tajkla, niffit tostrich, nammet naqra zej, la tiġri bostrich imden la masi direkt, emma tafu intom, fanfri għaw kem trit. Niffit roġol ta' 70 mill-kaxxa ta' sidru, ma kellu xaħti eżatta, ma kienu għaddejm għoddim, kos jien bejni u bejruħi, kif għatma mill-ġizrana b'raġol ta' 70 imden mill-kaxxa ta' sidru. U bħajt għaddej. Dejjem dal-machine gun daqs lustja xej gof. Umbaħt jek ma teħdux sew jibda sejjer u minna li kliet jgħajlek le, inti taqbad dal-machine gun daqs lustja xej esagerat. Id-dawru taqbdu hekk u t-tixxeba man kol Imma l-aħħar toni biex innifet l-asfur ta' Daniela. Bruno, min jaf kem jiġi jaħelu, għakku katir imdin dal-fuq sidra. Ara kem t-dandan bif fuq Instagram kieku. Naf xed tasbu. Miskina Daniela bħalissa kemmet tinkwieta u sejra imma duk Melvis. Kif se jirnexxilu jinizlu l-da Bruno minn għandek dira Signorina Daniela tinkwieta xej għax Melvis la jinżel jinizlu dejjem dal-machine gun daqs lustja xej ta' barra minna u ta' imma ħanajlek għakku katir għazan dibżonnu għaxan kek nitfa bajrona la għajna jan nizlu, għara. Tak vera leħnu ta' Xiex vera leħnu, jinstama bħalu. Eżat. Ġabet ikonu kolla. Aw, ħan itfalla fuq il-kamera ħana li kolla. Xek jgħaliju, għandek il-kamera fuq l-asfur bħalissa. Mela. Għandi jeżqarri. Fuq l-asfur jinko, da xizzab ħajamil l-ka. Ix-xerjaħili l-kamera għara l-lejl wieħed. Nitħol nara lilu, għed daħal xi wahda d-dar. La, nista nara. Mela. Naraw. Għatabattu jġerriħ l-asfur, jġerruħ l-asfur. Għareb, għandu t-sok daq t-kissru. Ejja, ma t-sok. U wieħed minnom. Joqti ħampja ġifiri ġifiri għanduk sot. Nassumi, jen. Eża, ek, joqti erek. Joqti ħokku miegħu. Wieħed mal-kuxin tal-klip u liħor ma t-sok Bruno. U għet jikisser it-sok. Asfur jaxxil kuxin tal-klib. Ejja, raħal. Di xanda d-dar minn ostja. Vera u għad parissa. Uruħ naqa. Nistaw naruħ jew. Mela, ġibu mal-kan. Għara Għara xieder. Id-zoom jassum fil-kas. Semmi għatem mara hostja. Ella l-Bruno xitija, ostja. Għandu dar ikbar minn tijak ġejdi, ostja. Leġa l-għadġa ma jgħamil xiex, innu ħorġu. Jirvilla. Ħorġu x-xaftem mandi zok. Jissu ġejdi il-playground. Għet naqra l-bicċali. Ma bieġġej. Għad kwiet nara. Għandek Instagram għaddej tajjeb. Għandek. Parti minn xogħli. Imma inti x'tagħmel eżatt li nkollu msif rostja. Minn kollox Madonna, jimpjega, inti impjega, l-għen għanis. Le, in self-employed, in beautician. Imma jinn niprofa namel kollox ġaħajti, 24 hours mux bizzejet kol-jum. Immu, fissata fuq training, ġifir niprofa mur training kull-jum. Leba xidwejja. Iju. Imma dik fil-axija. Fil-ħodun umerida tijaj, nama għandi satej, jek ma nkun sejra training fil-axija nama training id-dar. Imma il-main focus tijaj u ma traveling, Instagram, ovvjament, tuħsibu parti minn xogħli, content u beautician. Fixin tqum fil-ħodu? Ndum, ma nqum. Fixin? Fid-9 u nofs. U fej toqgħod palissa? Ġib bajru ħanikteb. Tajja tkun daqshekk sabiħ hostja. Ija ġilita. Niskanta l-piġe. Mistoqsija tajba, għax aħna ħala mitċajt.
aħna touch fucking wood dal-program sejjer tal-ostja, r-show tal-la. Kull fejn kun jiena, dejjem hemm xi ħadd it gets a bit frustrating. U nassumi li kieku kun mara gustuża li ġieli kunu jgħod iħarsu lejk ħin kollu. I would believe. U tara. Taqbadhom li Nisa, kollha. anka nisa, ma nisa kuħat xkun qed jgħiru. Le, Kull lesbjana xi ġifi. le. Anka meta nsifer ninnota aktar ħarsu li nisa anka l-arġil. Eżatt. U ġiri jiġu jgħidu li, eżempju, komplimentaw li. Fejn mort il-Greċja, madonna, Il-Greċja Kulħadd ħajti. gejja. Vera, l-Greċja nħobba. Le, għandek zbalta. Ma huma famużi li ħafna gejzem. U le, lajja jena radik. Da jafu, ovvjament. Għana mara grega. Il-mara grega. Kalimera kalistera. Mhux gej, Malaka, tajdlek malaka. Malaka, Le, l-mara għanda l-sina ma tużaxx għalek. Fakkalla tgħidlu. Kif ġenna l-alla kien dak Ma nafx kien ġit nifokki. Daj, ma prosit U ġara. taqbel, għax malaka. Aħna najdu li għawek il-moħta show jiena. Imma ġieli, Ġiri kontant, ġieli toħroġ kull wahda vera tajba. kolli xorti jeni, jwa kontant. Per eżempju, laħa darbet dik tal-panel beater top kienet jgħak. Tajba dik. Dik tajba. Ma huwa. Ma huwa, kej. Ma huwa, dik tajba kienet. Kif kienet, għaxetlu biex jirranġaw iċċu marant petin. Le, ora, Le, ħabba l-oħra. Tal-panel, ijwa, Eżatt, eżatt. Isma, tina naqaparir jek, tal-Instagram, inti influencer, għandek balla. Ara wahda ħanajdlek, nistan serħilkom moħkom li famużi sewa fuq Instagram, mux illum. Aħna? Tfajt, jisni naqa teaser li ġejt mistidna fuq podcast, tattilom provoktaw lim, u meta najdilkom il-respons li kelli, kbir. Ovvjaw. Kem fuq il-poll, kem fuq il-messages. Nistanu raw l-insights, il-post tana li għamilt fuq, tħabba ta' maritrat b'sormok barra. Kiku kellna aħna niprofaw nkabru l-Instagram tagħna. Min taħseb ikollu l-aktar kliks b'sormu barra, jena jew JD? Meħa jitħlu fuq u liktar. Min taħseb imur laħja, kiku kellna nitfaw entkom ma tagħmlu xek, intom ritratti. Toħodu hekk, Alla jbirek biex tiħu ritratt ma nafxala minn 8 dejjem darek u sormu kombinazzjoni barra. Kiku kellna nagħmlu nħdu ritratt taħna jiena u da. Sormna hekk. Taħseb. Min hu l-aħjar, jiena jew JD? L-aħjar. Bit-tanga ġo sormna ġifieri qed ngħidu mitluf, waħda hekk. Mux kont il-kosti sinti ktar bjont. Minn hobbom aktar bjondi. Jien bjont. Jena rak bjont. Ma fem, mux bjont tajna jom. Mela mhux Imma biss għandu fejda. l-katarri. Dana nfatta Aħna mbagħad qabla Hans konġej. Le, imma għandu l-ġilda roza. razza pura, jien. Isew biex xemx. Imma ħamrani. Daka bit-sokkor għandu ġilda roza. Inti narak ismar. Impressjoni Għandek il-kulur. Nafx iż-zob. Għandek il-kulur. Komet taraw, ben fejn u roza. Roza, vera roza. ha. Ara, inti jisek għamilt il-foundation. Jien għamilt bil-foundation. Fil għattajt li għandi xismu lix. L-ammont ta' blackheads li għandi ġowiċi Daniel għandik problema ta' nasi. Issa għandi n-naħjom l-ok. Wastek għab nishti għaddi l-blackheads. La nitlaq minn għawbur nħammeċ il-pori fil-kabrija. Zejt tal-karozza! Aw, barra rajtex trejt tista' timżaħwiċċek bija, Tikxifniex. Daka ilu għem. Ritratti min joħodhom lok? La Russi. Xinti dejjem issifru fl-imkien? Fizzop, la Russi jistajqot joħ ritratt ta' s-sor mitfajla tijaw mennu jitfaw fuq Ma nifibiex. Ġiri ġenna nħassru, Għala, xkun wis revealing? Ekok xifalda barra. Il-wardit, il-wagġaw. Ubżaqlek dan dileta. Ħalla għamil ċajt, joqot jizzumja biex jara l-ispiegat bizzejiet jew le, jew jinkwieta. Xin kikun jek namel. Jirot ninkwieta, Ta' qabel u nabel di. Xema, xada ta' tal-falda u Xana xana ta' għali, or il-110. Dakka lajna il-110 da. 110. 110, 110% ħabs xi darba ħamor. Ħabba fiq. Tista' ma tara xejn ħajvin. Jiena naħseb kieku għandi il-mara influencer ġviri, I think I'll accept it. Obviously, I'll feel a bit. Parti mis-xogħol. Eżatt, parti mis-xogħol. Tħossok naqajek, imma il-fatt li inti dieda miegħek
U kulħadd jista' qed jara imma di qed tqażel biex tkun miegħek it's a bonus, le? U n-nisa din jaraw, u jista' jmiss, mhux jara biss. Eżatt, proset. U mhux biss imiss, jista' wkoll. Ħanejdu kollox. Jista' jmiss, jista' jiksi, jista' jimla ħaqqa għalfejn jista' jagħmel li jrid. Ngħidlu, mhux jaraw biss din. Eżatt, Jaraw biss. għandu raġun. Imma għara esmali, let's cut to the chase. All right? Ħankomplu fuq da suġġett sewa. Inti jidirlek li da raġel li jekk fissat fuqek. Jekk fil-axija imur jagħmel rim job lil-mara tiegħu. U joqgħod jaħseb fuqek. Ma ddejqux il-boyfriendi. Ullum, anke ma titfax ritratt bil-wardet jidru mux xorta tista' tmur sa' supermarket u jkun hemm dal tħallsu u jiffissa fuqek. X'kontrolli kollok f'dawn Ma inti tmur l-affarijiet? is-supermarket tixxi bit-tanga, ġifieri. Jiena Kemm nixtieq naħdem supermarket. Madonna kollox. Min hemm ħdejk Dave's, Chain, Pavi. Garaxxi convenience xi ħaġa. Dallum kollox u ssib, anke ma turi xejn. Tentazzjoni dejjem hemm. Jiena x'insaqsi. Inti semmejt il-kelma rim job u hemmhekk blank jgħid. Allura nixtieq insaqsi min qed jieħu l-rim job u min qed jagħtiha. Fimtek. Għax ma nafx ma fehmx xejn, għax inti ġieli qatt tagħmlu lek rim job. Le. Jiena qatt laqas vera. Intkom xi ħadd qatt kellu rim job. Jiena bidlu s'issa qatt ma kelli veja dejjem xtaq. Bidlu li rimmijiet tal-karozza. Ma bidlu li rim ġob le. U mhux kalaċċetta jagħmlu li rim. Jiena mor li tiġob jista. Dana ma jistawx jisibu, għal xejn titħaq. Għax il-PJ għaddu kif għalli jista jieħu morliti job. Taf xinu rim job? Of course. Int kieku tagħti nafna, it's a bit of It's a bit of a sensitive subject. misosja teknika dik. Skużani. Jiena kieku l-mara jien xej kolli rim job, imma mhux mant il-mara. Ma nħallix tenta tin rim job il-mara. Eżatt, it's degrading. Tibża li għal-mara. Eżatt, fimija, għax la affarijiet li raw dak il-job. Jien tant Dak ir-rim nobodok, tal-bliet. tant nobodok jien, li nħalli l-mara tiegħi ta' tin ġob u tiġi terda kwaros. Nobodok. Hemm ħatibqa'. Di kolla, di nasib qatt ma rajt mara daqshekk awkward fajti, skużana. Skużana. Ara, titprepara rim job edha. Xina tissemmu daw l-affarijiet ix-xuttaw li xuftejja. Tajba, tajba. Ma xej wasalna. Inti bżonn nixrob. Dbus l asfur il-raġel. Għaddi fl-istess sistema. Għamik tupaw, di jintik tibta, ħana Imra bezzum. la maġġilċenu enwieġbek, għax tibta katli, dbus l-rasu l-asfur. Kazzak nkollu. Imma inti, per eżempju, da l-asfur ma jinħasilx għal ċertu tul ta' żmien. Kull jum jinħasel. Kull jum jinħasel, dejja ħasel ukoll. Mela. Stant jinċandek men. Għandi banju. Prototipa. Banju Avengers. tal-asafar, najdlu shower, jiġiek, Tajdlu xawer. għandi video u koll. Ekka pala sapun daf tuża. Għax dav. Għax asfur, dav. Saħatta inti. I will retract everything I said li taqabel, ġifi. Zomna. ħattuna ritratti. Mara. Ejda ġejdi, ejda qabel ma ejda jena. Għax jittraħares isfer biex nara l-kamera roll, jena mux ta' fuq. Ejja. Għajtux il-video. Kemm hu sabiħ? Kemm hu ħelu. Nistanu rieħ il-kamera, Mela, mela. ma' xej pasta zvera. Le. Għax mirix nara. Kemm xi waħda minn daw trick videos li issa tiġi hekk. Fiex. Fiex, ma nix nifmek, wasti jgħid. Xej ma ġara xejn. Xej ma ġara xejn, kompli hemm. Log dissa. Iġi jekk ir-raġel idum ma jinħasal ma tbusulux l-asfur. L-ewel. Mill-ewwel le? X'inhu? Ma li xomu xej, ma li kun raħat inten xej. Jena fuljenta ġviri. U jekk Le, jiena fitta ħafna. Fuq kollox. fil-kollu raħat taħud bej saqajħle. Da jaħdem fil-construction tistaw timmaġinaw kif jisal id-dar. Raħta qarrita. Tirak, għaw min jeċċitaħ, jaraħek.
Xiex? Ejwi. Maħmuċ! Jinġel nġibu jider fl-stories, u kun għadu ġej mis-xolek, kollu trap, xarum gerfe. Għandu ġisem sabiħ. ġili ġibu, jew ġili Fem, ġibu mazza, għalli. ekku. Erġeb. Nġibu jider fuq Instagram. U jibbatu li jgħidu li kem jider sexy jek. Il-boyfriend tijak. Il-nisa jibatulek? Għalli ma mux dejjem l-irġil, ġili għanka n-nisa U inti toħodha bħala kem jenlaki jew move back Le, nħu bitch. pjaċiri, jena. Ma tfossokx naqtret indu hekk u għajja. Għalek nuriħ. Turiħ li jodjet jibatu il-daw l-affarijiet. Jek jirdu gost, nuriħuram jien. Nibni u għek da ġviri. Nibni tajek, ġisse. Jerfa l-ġebel u hekk, Jerfa nassum. l-ġebel u. Emma jikol kollox, ma jatix kas, imma polit. Imma, zomna. Robust, dik il-kelma, robust. Robust. Eżat, aħna maħnix robust. Joħna fl-abersu. Dak Fl-abidedis aħna. Ma sibx. kien jitrenja u ekku. Min da? Ek joġbuk inti, jemem xans ta' son zawek. Jina jdejqni raġel bis-six pack ek ta' Jena tajt. refine. Nekwalifika. Għax dak, meta jkunu kollox blazat. Deadbods. Jiġu boring un bat, kif għedna l-ewel. Deadbods joġbuk? Deadbods. Dead boss moxini da. Dead body ġiviri dead body ju. Body ta' dead. Eżat, eżat. Joġbuk ek. Ija. Sumo bods joġbuk. Issa. Għambat, bisna għall-linja. Għax aħna viċinem. Ole. Wasanna tajjeb ta' Mux xazi. Wasanna, Deadbods, aħna deadbods irriduwa. Dead boss intom vera. Ta' deadbods jen? Alright, tajjeb, ok. Assigurajtni. Jena deadbot plus jgħat palissa. Deadbods Għax dizzi 20 kilos mindu kelli zaħira. Double dead bodies. Eżad. Issa normali wara li double kull dead ħaġa toqgħod tagħmel plus u mhux plus, kollox bil-plus. Plus. Allura deadbot plus. Deadbot plus, eżat. Jena jek nġi appliance say triple plus palissa. Isma. Xismu da vera Antoni jismu jew għax ma tafx tgħidu entni fil-familja. Dan Antonizmu. Antonizmu. Il-skużi għal-kelma d-dali ġanni nidaj meta nibbukja xi flight għax ġili jieħdu l-izballu huma meta jipprintjaw it-ticket Ok. u jagħmlu il bil-Y minn flok bil-I. Mux jien nikkomplika l-ħajtu, jibu komplika zjej. U Antoni jispiċċa blaj ġifiri. Spanja kiktbu għasirt nafu koll. Hemm dak Antoni Gaudi li għamel il-daw insomma xejdu di. Sagrada Familja. Sagrada Familja, eżat. Minn pinġi għadi. Mux pinġi għad. Knis. Sagrada Familja. Xamel. Dila Velesto. Binjieħ xamel, jew pinġieħ. Arkitetturu. Bizinjaħ, perit ma jiex pinġiħ. Ma jipinġi. Ma mort skola. Mur qod studja. Ma mort skola bħali. Smajna li tejra Antoni. Ara, qabel vera konnejr ta' Life il-Tower, taf xinu inti ref, Life il-Tower? Taf xinu? Dak Lego set, ta' Lego set. Qabel kienet tiġini naqrejra hija li hekk. tejra li. Mr. Relax ta' Immajt il-verità. Jewx taqbess ċertu ammont Ta' xiex, ta' nejkiet? ta' żmien flimkien. Zmin flimkien. Naħseb tilħaq ċertu. Le, you reach a level, laħa fejta jtina jgħad dali li jrid bis. Le, najt jek Jitlaq għamel jitlaqni. iż-zoppiri. Insib ġaħatiħor. 100%, għala wiss għandek l-Instagram followers, kħat jibatlek, issa ġejt full program, ħatmu ħajarak, daqskem ħajaraw kissa ġejt full program. Jien nejdlek għan fil-ħodu u jisplodu l-followers. 100%. Wara da. Garanzi. Ma tara xej, ju. Jiena Toqba ta' sormok vajri L-affermat firmat. Issa, sintendi inti dan it-kalmu għakifini. Imma tejra liħ, għax għandu zopp indemonjat. Għax da, jek għandu kiku, jena per eżempju il-maratija ma terxa lija. Muxek, jena ma tejra li kint il-mara. Tejra li, ja. Tejra li kint il-maratija kint. Ila minn day one tgħid li. Li bili. Eżatt, Għandu naqamel kollox. Inti meta s-sib raġel tittiprofa, tolqot kollox. Agridu. Għed tifem, u jina għatta attenta li nolqot dawk l-affarijiet kollha. Għat kolla, eżatt. He checks all the boxes for Exactly. you. Fuq lejra u mata ma tafdax. Isma għanajdu kollox, ta' jek għallek li nejra liħ, dak kien ġejmija jaw.
Għala. Ma ġiex mela. Għala ħan iġi miegħek għatlu. Le għaxiret naqxjom kolla wara. Eżat, lax id-dead bods iġbuni. Fammur ma zewġ dead bodies. Għalli ħan uqtaw. Għanu għota, għanu f'dak, għanu deċidi nafdak. Anthony, you know what they say, what happens in Vegas stays in Vegas. Awek, what happens in Bite to Bacon stays in Daniela. Tajba. Kunu degrading wis l-nisa. Jien il-president u meċi. La. Metix tu għalik uġek. Jo, jena. Għaxal daw kolla li huma favur in-nisa u jihdu għal-jom. Ma bdaqsek. Aħna misogynists. Ma jtfajtuni ma nartuq battuttuni. Għamat misogynist. Dikorrek. Għax aħna ekk, għax n-nis ekk, għax n-nis. Fiex għadin spuna ħna għidin naqaf. 53 minutes. Bravi, l-lum. Diġa 53 minutes. Time flies when you're having fun. Yes. When you're having fun and when you're having anal. Ejja. Smajt Antoni. Isma, imma, għax, irrit nsaqsi għax ħaġa għabel Madonna. Madonna. Irrit nsaqsi. Jena, I mean, da jqot juħodlok ir-ritratti għek, Antoni. Paċenzja kbira. U imma, kif tħallsu? Dik parti mix-xogħol tiegħi, issa take it or leave, dak għal-pakket kollu jrid joqgħod biex jgħod l-ritratti. Raġun. Imbagħad li jkun ħaqqun tiegħu ma. Raġun. Ejnil. Le, da semma li, Irrid ħallas prezz kbir. It's a bit. Toħodlu l-flus, ostja. Jena. Le, anka l-ħin, għax il-ħin flusu kollu. Inti ġejdi taħseb roza jew kannella? Il-karta tal-axaneliri. Għax ti għajsu xu polish. Għanajdu kollox. Ti blakka zarbun bieħ. Eżat, ta' għadek u l-esta. Illa Madonna x'pasta eżati. X'għamal ta' program! Madonna dik x'isima. Isma fuq, xini, min? Wa dik il-hater tagħna li tiġba tiġi kull darba. Għandkom haters. Which tajla? Inti bis qed tiċċajta u xejn. Aħna hater, aħna sirna. Aħna ħaqna precipice. Hater mhux ma narakomx. Aħna wasalna ġo plato. Sowa qed ninduna x'inha fissat fl-analytics, jina analyst xogħol, li rati podemna l-numri l-affarijiet. Ma wasalna plato palissa fil-socials tagħna li l-comments tajbin ma domx jiġu għax kulħadd issa drana u m'għandhomx bżonn ituna dak il-proset u just like u mexxi. Allora jkollok xi 800 likes u loves. Mbagħad xi 23 comments x'intom bsata x'intom ħamalli x'jaqta programmi għallam mejjet. Ma tkomx tagħmlu mawx turi. Mejjet biex nara hate comment u jkun hemm top fan miktub fuq wieħed. Daqat għandha tiġi għax hemm ftit min-nies tiġi. Bil-fors daqat ikollu parlaw, jikommentaw ġo Tajba tkun, Illa, top, wis. U għanda tiġi daqt, natu ċans tiġi, zgur, 100%. Imma tkellimna fuq lejra u fuq meta ma tafdax il-partner u għanna ġajna kellimna l-ħabib tijek. Vera mux fuxli tal-Daniela fuq Instagram, vera mux fuxli. Bis wara 2 minuti bil-laptop fuq ħoġri biex nħallila komment niġi sendi tajpi fuq piramida b'sub bimqajjem. Kama nħallila komment zbieħ titaraw sentimentuli, bħal very hot, love sexy, G7, kemmu tal-ustja Instagram. Għot nemmes minna maħat ma jirrapurtuk. Kemmu tal-ustja. U tistolot t-zoomju la fuq il-pestet minna ma tmur id-dar ta' kuna ħagġa minn ġorosok. Il-ħaxxa l-issa Instagram sarisu ta' slima. Killex bl-Inglis, samna l-Inglis missieri kien jgħajlibni. Aqra! L-instructions ta' fuq il-pakket ta' Royals il-Blue. Għara kemm nuf bl-Inglis. Per eżempju, jek tkun għaddej fi triq machine gun daqslus li xejn għazzes, u xaħat jgħidlek, don't shoot the bird. Inti tgħidlu, fuck you. U tiħżaw xtiri flaks, ħajtallim ta' Royals jiru. Mela ħaqalma trid niġi u naddilek dal-machine gun daqslus li xejn waw. Me wara ta' rusok, kellem bil-Multi, ġarulok, keċċajt il-Multi ma' Brexit, Battu sew l-Inglis, imma mbagħad ħaġġi bidli l-attenzjoni l-kelma bird life bl-Inglis u mbrajtu. Apparti dawn naf żewġ kelmi oħra bl-Inglis, naf
machine gun u big like Lustja. Kien tufu l-anka l-asfur ta' Daniela għandu Instagram, imma għandu naqriżiet biex niġi meta nkun fuq tal-asfur mill ta' Daniela. Meta nkun fuq ta' Bruno ndu minn dawar manuvri biex nġerriħ minn fuq għal-isfel minn ġemp għal-ġemp minn wara l-qoddim ta' Runi naħseb ni għaddej klassi tal-aerobics fuq YouTube. Raħireċ minni taħseb ni mort niġri l-maratona tal-president bil-president fuq duri. Vini ħerġil minnon isni zob ġejdin meta l-maraton ħroġit tifel il-bandli. Għara meta kun fuq ta' Daniela. Differenti. Anka f'koma nġiba. Il-PJ fucking legend, man, is so good. Il-PJ fucking legend, daztja. Jek il-machine gun ostja. Ħansa, s-għada il-patruna, il-female, inti are right, tu mux għedha titkaza, bla fartet najdu. Just making sure, tax, jgħidunna misoginistu ek, tal-ura, rritnuqot attent li. Ditħallasna biex nkunu misoginisti. Eżaċi. Tider tobodo Tider tobod. Imma vera, tobod il-nisa tal-li għadaw. Ifxie, dana, għallunna, Jekk inti tħobb in-nisa ma tiġix fuq bajtu bacon. Allunna li inti ħalja. Ħalja, ġeħel minn ma jafx Kont li ma sens, kont la Ruslandi għax insifer sbis ħalja. Ma dik mux parti, must, mux ħalja. Alright. Ma tipo, jek tordna ġifiri chicken donor plate, tikol coleslaw bissek, per eżempju. Tħalliħ. Janħob ħafna li kell jek għalilkom ek, għax meta nordna minn ximkien, nkun rrid nduq kollux. Ma nikkontentax ruħi budġet wieħed. Le, ma xismu, ġifiri, dak it-tip mux se tadotta tifel mill-Indja u tħalliħ abbandonat fuq il-bypass. Le. Mux dak it-tip ta' ħalja. Asla sfur, għasapwar. Imma l-asfur tħobbu. Tajba. Tajba. Lesma, bella PJ sar l-editorial ta' tal-programm. Najdlek jena. Tajba. Meċi, taħbur il-ħabsik jow meċi. Il-punt kien. Li jissa u għek aħna għanna bitċa loba lik. Ejdra sen semmu il Aħna għanna, mela, aħna għanna loba biex naraw kemm inti l-esta, x-lesta taħli, x-lesta li tasal taħli. Jek ix vera ħalja jow. Eżatt. Taħxi jew taħli. Ħanilabu. Taħxi jew taħli, fi tajdinna li kiku dan il-persuna, jew taħxi jew taħliħ. Eżatt. Jek jissibu naked id-dar tasal sibu Jiġifieri jekk tara lil li bax kemmu ħottos. Dak jon. mhux blibet. Kijon daw. Dak jon. Mux bil-liba. Aħba kemm nilaqlu t-tatu ta' Kieku għadni daqsu. Solidu. Daqsu la ta' tijaw. Single Imma age. qed Mhux tara ħatarmiħ il-kjon. imma qed tara ara taħxi jew taħli. Ne, kieku għandi la ta' tijaw. Tifel bħal dak għandu 19. Ta' 19, tittaprezza. mela. Ix-xoll li jieħu fuq nifsu li derek. Agridu. Li miss. Ma dana, ora, dak musenħela. Il-liba kif La rajnijom kolla. Għedinaw biex taħxu Producer, ara, kunċert il-live show għamelek, ta' eżat, bravo. Ara, xtamelu prova. Xandru Grek. Xandru hello, ma mux għalija. Mux għalija, mux il-tajp tijak. Jaw suf xejnt. Għabbu, ntinaqsu. Tħobbu? Ejja. Tħobbu. Gustus ukoll, Xandru. Jien joġbuni jek naqa stil Greek. Stil Grek. La xandru. Grik Greek puro. stile. Ja, Grik Aktar jisu puro. Taljan. Dana jarak, Ukoll. dana jek jarak ġifiri. Leħelu ħafna, U l-maġġoranza tan nisa minn 195 minnom jgħidulek. Alrajtu. 100%, oh. Nkom minnek Imma jina missiru naħseb, kollox, naħseb għandi. Isma, jien naħseb għandi. Missiru, Lewis, daw, Raġuni. xismu, Sean Connery, men, tas, Għandi raġuni l-għala. Dak niftakru jim, meta kont tifla. Qed tifhem dejjem fuq it-television u hekk. Eżatt, ċandru eżatt. ikbar minni. Sorry, ta' Imma tkun dik tifla taraħ bħal tammiraħ hekk hu. Tobek tablu. Jiena. Jien ta' 7 snin, meta kont nara mara li nammira, kont turħokkom għal imħadda. Għana differenti. Differenti. Ara, ħanajdek di. Għax ħajkollna qabel ma ġejdi fuq di. Ħansemmilek ħansemmilek kantanta u music video wieħed. Kylie Minogue.
Jiem, xint kam għandek żmien? Jien għandi 38, għana 39. Forsi inti żviluppajt naqra qabli, għax jiena 36, so. Jista' Istajli jkun minn ma prosa. wieħed. Ma nafx, Slave, man, le, ġest slave niftakar ta' libsa silver u ħalejt ħafna bijat fuq tal-gwardarobba tommi, dak li niftakar. L-era ta' Can Get You Out of My Head. Bravo, solidu. Kelli xi 16 dak iż-żmien xi ħaġek, imma tajjeb u. Ġib tajjeb dak iż-żmien, u. Ġib dak iż-żmien. Ma Jiena ilma kont nanna. inġib meta bdejt. Ilma konti ġib mela taħdem mal-akwani. Fil-bildu ilma clear tibda ġib, le. Ma tafu iġdi, fittixi li spoon. Thank you, the sex education. Mela, meta tibda ġiba l-ewel ma tkunx ek bajda bħal mandi, tibda ġib naqra ek, tifhem Xi Televizjoni ħanġib u d-majne. Dan għamet jkollok tfal batu għandu għal-private lessons. Għax dana ħajd, inti, minn fej studjajthom daw l-affarijiet, ta' tista' tgħidli. Laqas għandi setjat Google għaw jien. Jekk Abu Xofja ma taf tagħmel xejn, Kif għamlu aktar tad? Xinu jgħid dak il-liba? inti mux PSD jagħmlek tallem inti, il-PTSDs tallem. Bl-STDs u b'kollox. Ejja ħankomplu, ejja ħankomplu. Next. Joseph Cute Quiz. Cute, oh. Cute. Tajt jiġi fuq il-program, Joseph tafu. Naf minu, jiġi, ma ma nafux. Ma tafux Jek nejdu li għaw Daniela? Jiġi, oh. Jieġi dak. Jiġi dak. Jieġi dak. Ma tistax tajt cute, di edha taħxi jew taħli. Għamela naħli, u f'dal-kas. Taħli jasja. Kwad bulem? Ek, ħafna cute, ek. Dak biex toqgħod. Ek. You say cuddling with him, we. Eżatt. Tkun bil-kwilt fuq sufan. Il-kesħa fi frarek. Tot iġġelu jiddeja hot chocolate. Bat torqot maħuħ. Għamillu hot chocolate. Jak jidde, fil-inti t-kok blok jaħi ġifiri jek najdu għana. Friend zone, Joseph jgħet fil-friend zone. Eżatt, eżatt. Tieħ blue balls aktar minn ta' gonzi, ostja. Jidej. Jidej, Joseph kiku. Messi. Leo. Mela, Joseph, le. Nishtiqna raħulu l-fabbul Joseph. Illi bakka tal-Fred Sant nishtiqna. Da suppost kellu wieħed kbir ġej, dal Di il-ġej. mux għandewimkom fuqa. Dal il-ġej kulħadd lesbu ramen. Armiet li. Aħli jew armi. Taħxi jew Taħxi jew tal. taħli. Isma di jew tattent qabel tirrispondi. Għax di nisem barra, aħna li baħna. Aħna nitfaw 3 questions. Diħa jkun jafek intix laborista jew nazzjonalista bija. Mandux jaqsam. Laħna jkun li mandux jaqsam. Le, issa jiena kieku ġibt li per eżempju xi ħadd ieħor li vera nammira. U xorta ngħidlek. Joseph nitfark il-Joseph filmi. Iġinti ma taħxix out of admiration. Le. Għax inti jrid ikollok il-pakket kollu kif qedlek l-ewwel. Tiġi l-intelligenza ma saħnikx lilek. Le, Mux weħeda. mhux titkun kollox, pakket kollu. Tajjeb, alright. Mhux faċli, mux faċli, hemm minni mhux faċli, imma ssiba ta' Kion, kiku kien ignorant pesta. Ma taħli xorta, taħli jew taħxi. U waħda tal-età tiegħu. Mela, Fajjarelu. pajjarilu. Tielu Jon ekku iġli jritu, u għajja, kiku jena per eżempju gej, u nara l-kijon, timmu sot nikkoppa xjaf jgħamil 1+1, Mhux hekk. Tielu, Tkun għadek hekk dik moħħirri ħnajli. tielu, ejja ħankomplu dil-loba, għax li jmiss kolla xej, li jmiss. Dana xej. L-istessu. Dana Għalek, għara kemm ma kellek xraġun Ma ġejdi. taħli ġviri daw kol. Taħli il-gonzi. Ma ta' ma tpoġġix naqfuq wiċċu l-gonzi, ostja, tpoġġilu naqfuq wiċċu, Dik id-daħħa, Le. le. Hija minn tant politikanti, hija minn fejn tażel. Alright, li ma jgħidilna l-wħed favoriti. Hija afqal, forsi għatem. Ma dik id-daħħa, stek il-fajja, l-pep, kammu musori. Ħelu da bħal Joseph hekk. Da kadli jekku koll, eżat. Għallejja, għallejja. Dan jkun vera tajjeb kiku jkun il-ħabs pala kadils. Le, dan immaġina hekk hot chocolate u marshmallows. Hot chocolate, marshmallows, dan eżat. Taħlu xie xara bajda. Sabija, Ġifiri, taħliħ. Taħli. Taħli, taħli. Taħli. Jahli. Nila ġus. Jahli, jahli. Nila ġus xej? Aqtali? Vera ma joġbok xostja. Nammira ħafna ma ma jġobniċ.
Għalija. Jaħasra kikom Zob bħal il-tledits. dak għarax zob għandu, ma Kieku jidher ta' għamil da m'għandekx bżonn edis fuq, ta' aħbax zob. Dak kondu training water polo miegħu. Zobbu sabiħ ngħid li. Stej konferma. Le, jien hekk ngħid jien. Sean Gravina. Da, Good looking guy. Not your style? Bajdani, ħafna. Bajdani. Inti Vera, naċċaġa aywa, fuq bajdani. kuluri tan-nies. Vera, aħbax int razzistost, ja ma. Xrazzista. Imma nxjoġbok għaver. Jien joġbuni naqek, kollom naqa kulur. Kulur. Unu naqa. Gay ġifiri. Kulur. Imbappe u hekk ġifieri. Le. Ek, kif int għandek kulur, per eżempju? Tajba, right, bros. Għandi kulur. Ma, I mean, ok, Anke inti ta' Li bax Naqbel naqbel għand il-kulur. Xinkwit għada kif għalat li ostja. Għalat kompliment. Ejja, next. Marba tifilm l-Inglis, għaw bil-Malti. Le, bajdani wis. Da bajdani wis, da tipex vera. Da vera bajdani dej. Dana kien ma la s-sana Issu highlighter up, għaw, Emma, sfarot. Norway. Jena ta' din xinara li tratt Antoni wara di. Tistan tal-għarda Oh, Antoni. 100%. Bomba, għax kurjus issa di stage na. L-opposit ta' da. Mela, L-opposit ta' ġifieri. da. Taħli u kolli. taħli, alright. Kif intefa? Bellon possibile. Kien hemm aktar politikanti minn fejn stajtu taż. Bella possibile! Gli occhi neri, quel naso da ficchione. Tajba. Kollox meċi. Ejja, Mistirnaw, Lejbis. Ġom għalija. John, dak il-kwestjoni ta' John Malli. Għallek. X'kwistjoni? ċempitu. Vera xejt miegħu. Oh, dak jek rajtu darbtej fħajt il-John. Ma dartejk xejt. Għas niftakar kellimtu xjaw le. Bis-serjeta. Ja ma nistgħux naqbdu għadi. Bis-serjeta. Li tgħid naiva xi darba ma nistgħu. Mela taħxi jew taħli, li jmiss. La. Kemm inti ħdog istajlu. Il-ħuli. Tefet Rossi, darba għajt mi vera ħat pjaċira ħad darba. Le, serja. Vera ħadna baż. Għandkom, mux għax fuċċek, għandkom familja bazzjati. Fil-prosi ġenituri tijak. Dejjem titbissem tkun fil-vera. It's a very good move. Vera umlija, vera kontenta li jek. Thank you. ħanamlu section illa ma namlu għadi. Dana, aħna soddu namlu, nħobbu namlu, jisu awkward questions. Namlu pick-up lines. Imma l-lum għanna l-pick-up lines, Iva. Kona ġamli. Għamilna program sgħir, niprofaw nħabbu. Imma għaw ħanamlu la test. Dawna huma actual pick-up lines. Preparani. Jaħna ktibna. Firri, inti t-timmaġina ruħek, sowa. Edha paċe fil-bar, restaurant, whatever, jiġi xaħat. U jibda jgħidlek daw il-pick-ups bil-Malti. Pick-up lines. Pick-up lines bil-Malti. Taf kif edim dawk tipo you fell Tipo, from from heaven, are you an Mux angel? imma bil-Malti. Eżatt, firri għana. Hemm bil-Malti hemm minnhom ukoll missierek kif kien għaddik, missierek hemm waħda kif. Missierek mastru għax nilġanak u hekk. Dak normali, aħna vintajnek. Roġi, aħna vintajnija. Ma, dana nibda jena jew nibda inti? Imma xirrit nirrispondi. Jek taħdem jew le? Taħdem jew ma taħdemx fuq. Jekk tabbinix jew le. Kiku jena niġi fuq ġifiri dan jena jgħidlek. Jiena. Hello, signora. All right? Hi. Jiena taf li naħdem Piscopo Gardens u nħobb ħafna l-fjuri. Nistan saqqilek il-wardit ta' sormok. Taħdem jew le? Ma taħdimx. X'tgħidlu persuna, genuinely. Kieku tkun għajk namla ħalħa hekk. You won't laugh for tgħidlu mur lem itla. Le, ħan itħak, tajjena. Nitħak imma waqfetim. Imma Da se. fit ma taħdimx. Imma nitħak. Ma ġelekx iż-żid for Mux states. ħan fajjariru jawek. Dana, jiena il-fatt li titħaq u ma taqlax daqqa ta' ponno ħodha Tiġek, bħala good, eh? Għax għandek ċans forsi. Hemm ta' ma forsi tajt xi ħaġa oħra. Dik spark, l-spark, dik ma daka jiġi fil-good books jew tgħid dana ma x'inkellmu iżjed biċċajta. Mhux kont kif ikun jidher. Ikun jidher tajjeb. Ikollu l-kulur bħali. Mela, għan komplu ħalli da xejn nexxin. Tija. Daniela, jiena ma tantx nħu għalija. Minti tieħu ġo fik.
Barra. Barra, le, daw mu sejħu. Daw il-ħama li... Ejja. Ħansaqsik xi ħaġa. Kieku kellna nagħmlu orġa. Tiddejjaq jew tieħu għalik nkunu jiena u int biss. Di actually tajba. This is a really good one. Tajba taħdem kieku. Imma ma dam il-sens. Għala le. Dak kull punt għax jiena ma naqx il-ħadd ħlif. It's an actually clever one. Imma tittar taċċetta xew le. Taċċetta jew le dik il-pick-up line komplet kelma persuna. Sajnet nuħu drink. Ħajġi wieħed hekk jgħidli hekk. Tek ma se tmur toqgħod taħxih dik is-sekonda tinsa. Vera diffiċli, vera diffiċli. Antoni, Bishop Bejta fucking legend inti, brother, eh? Vera. U jien ngħidlu, ngħidlek ma nibqgħux flimkien, aħna ħatkun diffiċli, eh? Fucking legend Antoni, jenexxielu. Tammetti li inti diffiċli ma la ġifieri laħali. Akħattuni ta' fucking ilma. Ha, hobo għamenti għajtit. Sarzan dil-iżjed. Ġib monkeypox ostja. Monkeypox. Qed tibżaw minna jew. Daċċej. Mela jom nifhem sakemm ma tmur toqgħod tiddaħħlu ġur patata bli għandu wieħed bil-monkeypox. Emma. M'hemmx tinkwieta. Tija. Isek Bruno, sa ngħidlek Bruno. Għamil tħoss. Daniela. Jien għandi farm ta' tiġiġ. Tiġi tiġbor li l-bajt. Għandek għasafar. Fil-farm. Tiġi tiġbor li l-bajt. Taħdem jew le, Daniela di, għasafar u. Ara għalli għandu farm bit-tiġiġ. It helps, eh? Dak trik, eh? Missejt li naqal weak point jek. Mela bomba, ma dikki. Mela di ħatoġbok di. Int, taf li int naħseb karozza tal-e-cabs. Għax twassalni u ġibni minnajr ma namel xej. Tajba, eh? Tajba? Oġbita di, ostja. Tara, ġifiri, jow, chicken bite u e-cabs. Għawija kienet. Għawija, soli, tibqa diħla di. Ejja. Kull meta narak, mur obsar għalik. Għamexxi. Ejja. Kull meta narak inħoss zobbi isu frisbi. Nistaw nitfa' tefaw fħali. Tamelix. Di, jek ħatejda xaħat. Għal xej. Ikun min ikun. Ma taħdimx di. Ma taħdimx. Ħattik laħar wahda jela, bella. Ejja. Tissinta t-tirba, ha? U bdiħan irbaħlek zgur. Ejli. North, South, East, West. Zobbi f'Sormok is the best. Ekk għalik ekk, proset. Zobba xar istordu ħaraqan. Jena naħseb ħafna minnu dal-programm li joħroġ. North, South, East, West, zobbi f'Sormok, kifax tkun ħarabejja tmur ġo klab. Di hija sticker. North, South, East, West, zobbi f'Sormok is the best. Din hija sticker fuq Honda Civic, ta' l-ispun. Mux kemandek. Dana namluħ flok, men. Dana namluħ flok, men. Għax fucking tajjef wis, ostja. Għaw, ednejdu għaw għalli ma jmurx joħorġu xatti uħor qabilna. Dak huwa tagħna, eh? Eżatt, għaw jinxut. Eżatt, prosit. Għandek our intellectual property belongs in your brain. Ta' sena, ta' sena, għandek ta' responsabilta. Elu is-sena. Vera, l-lum, għalaqna sena. Mela, prosit, istja, anniversary quote u kollox, hemm kollox full-on. X'namlu? Aħna dak li preparajna li, kat pjaċi Daniel. Meta tridu nerġa' niġi. Ejwa, meta. Anka jien kemm trid niġi. Pero, darba, qabel ma nitilqu. Ħejġa jitfaċċa l-ħabib tijak. Ej, wara ġeġejda. Vera, Ġeb. Pup. Tifel tejt. Meta jkun il-maltem ġila ma noħroġ għal-kaċċata, ekk noqgħod id-dar.
nixal il-fireplace, nammi bella te, nordna bolt, un boċċin ikun ġejt għad-delivery bil-bolt, xin raħ mit-tieqa. Teħġa l-tiri pipi u sodda. Tix tajdi l-gvern favur il-kacċato? Kiju kien roġol fil-2013, reġa ħallina b'dan spara fuq il-glandestini. Up. Membru tal-BirdLife. Tlet membri tal-BirdLife check, għax il-galma nispiċawhom għatti semwirdin daw. Max, skużuni qed ninterrompik, imma kemm taħseb huwa possibbli jekk jogħġbok tħallini mqarna tiżewġ tieli l-ispuna ġol kaxxa ta' sidi. Nammetti ma tantx kelleh tal-qalb ħajti, xi wieħed jew tnejn iktar. L-oħrajn killa jew spajtilhom frashom, jew sparajtilhom f'idejhom, jew saqajhom, imma biex timmira l-qalb diffiċli. Up. Hija l-kbir. Max, rajtux machine gun daqs l-ustjani? Xida barra minna, xtaħseb? Dak machine gun daqs l-ustja, da xejn għaziz. Tistawħa għatifqu. Kifatlek machine gun tal-ustja? Basliet, sinnatewm, 200 grams kokatir, taddam, żgħar. Mhux fuq li tisparu l-użimen, Tetteħdu sewwa, speċjalment il-sidu xejn jaqbdek wara jtik xeba frusta l-mewt. Mhux fuq. Żgur li żejda, mhux kollu programm żejjed li nagħmlu aħna. Mill-bidu sal-aħħar żejjed dal-programm. Mhix ħaġa sabiħa, jiena ġejtaw. Ħbib tiegħi close fejn immur training. Kemm ħajqalaw lek u hekk. Għattilhom ta' fejn sidnuni ta' fejn tkun naqra ċitatu da vera anzi apprezzajt li jettuli. U int bis-serjetà tmurx ta' aċċettajt jew għandek il-bajt bis-sejra. Jiena vera xi ħaġa. Handled it like a bloody pro. Għandna bżonn nansi nemmen u kemm sabiħ tkun taf titħak pollox, ġifieri. 100% u let's be honest, ħadd pjaċir ma ħassejtek x'tip oppressed u dawl. Jiena qed ngħidilkom jekk tgħiduli niġi darba f'ġimgħa niġi. Bis-serjetà. Jekk tiġi jien darba f'ġimgħa l-ġejdi ħajjiġi ħafna f'ġimgħa. Għallu għawkoll, mela. Le, ma thank you very much, Daniela tal-ġejt. Thank you, proset ħafna. Thank you ta' donuts, thank you tal-li maqtiltunix blaċċu bil-ġo kif qalu li l-ħajġi. U d ġabitilna goodies miskina, ħja minn huk ma ġabilna xejn. L-għajt, u jien, l-għajt. Ġabitilna good set goodies ta' veru. Laħar bieċa għallu, vera, jina familja. Mux anki jim brother. Jaw, inti familja daqt musa jkollok, għax jina tijaj ma d-nix narom ħabba la monta xogħol jgħat namlu. Ġifirina problemi għandi palissa xed naħmu ħafna. Kollox irrid ikunu. It's scary kemm id Tibu l-balance, bilanċ. Ija, ma palissa l-bilanċ jgħat Impossibbli malla, ġifiri. Kollok live show u ġejjaw. Eżatt. Ej, tuna award, għax. Tukom award meċu, Sponsors, faqqalu. Mela, nirringrazzjaw l-sponsors tagħna, poddat oħra fej s-supportjawna sotto zero li s-supportjana bil-goodies dejjem magħna. Illum ikċu li nsejt ngħidlu mnalla kien fadlina naqġalat. Nsejt ngħidlu, nsejt. A2Z Electronics għal-AC u xi tech stuff ukoll, thecasefactory.com, custom phone cases minn hemmhekk, onlineintimates.com, adult toys 18+, palmo 18+, le, actually adult toys, mhux 18+, għalax għala bibża. Jek jan tifatajt li tiġi bdildo fidej, L-żappiri, 18+ għal 5 points growing. Miskom tamlulhom naqa package tal-mistedninek. Għal-kemper, Dildo. Għalla t-semmi online intimate. Leżad vera. Fucking dildo, ostja. Online intimates. Issa jibatlek, dak jibatlek lajden. Jibatinna hemper għal Daniela. Hemper, ostja. Dik vera mistan għamluwa pero. Kompli, sajda wara. Għaxa tiktbu li xaħġa għandu raġun. Lil5pointsgrowing.com 18+, siġar oriġinali minnem, Fire and Fork illi ikollhom kull nar terba all you can eat meat għal €50 biss, Black Box Pro illi
upgrade janna u koll l-audio li qed tisimgħu li dejjem naslu għandkom bih u The Barber Room raħal ġdid illi jigrum jana mux kull podcast importanti li nejdu, u mux għax ma jriċu, għax fakkir ban ma once li jaddi dal-ħessil li għanna nibdaw morru, ta' spiss ġviri. Nishtiqu nejdu l-għonet u kol fakru nis li għanna live shows, thank you very, very much. Tal-li battu intom 3 nights għamiltu għom fully booked mal-lowel, aslaħ u għaddaw 5 jat, aslaħ għamilna production meeting, bdejniħ kollox miftuħ, spiċajniħ kien fully booked, fucking incredibly. U issa, ħanajda just in case ħatiġri, ħajkonna show ieħor Lastra, Lastra Għawdex, guys, il-tickets edinem ticketmonti.com edin available, morru waraw, narawkom jem, ħatkun fucking tajba, so it's going to be an amazing night. U bekk rridu aħna nejdu thank you l-sponsors tal-li enuna u rridu ovvjament jiġu parti mill-live show, għanna l-Black Box Pro li da kollu ħajkun powered minn Black Box Pro, ċfiri dwal il-sound ħajġi jinstama kollox minn għandhom. Lake to Z Electronics, li ilom għu l-bidu, The Case Factory, 5 Points Growing, il-Crazy Chicken, XV Solutions, ħajprovdina l-Screams, The Elite, Screams ħarġit li ostja. Screams. Da show lajku fil-live show. Il-Focal Tech u l-Perspigard, guys, thank you very, very much ta' kollox. ħajkun hemm ir-ref magħna wkoll Matthew. Mhux b'nejket, intom ir-ref daqat ma raw ir-ref. Da mhux b'nejket ngħidlek nofs in-nisa ħajjiġu jxarbu s-siġġar. Gustuż, robust, kemm hu sabiħ taħxjew taħliet il-video. Taħxjew taħli live. Oh, la mhux ovvja taħxih ir-ref għallet ċandu żobbot jiddendilhom ix-shorts. Kemm Tajba, ref brose, thank you very much. Minja fil-mara tijak kent poġġi fuq wiċċek, raf. Zejda. Emilian tal-Mimidja ħajjoħdilna l-filming u koll. Yes. Thank you lil-Patrons, ħajkun hemm Cleven u Sean Linwood ħajkunu din jgħinuna on the day, jiġru jgħinuna u jessiljaw. U l-axħar, but not least, thank you lilkom il-koll għal-PJ u l-Spooner, ovvjament, u aħna. Ma nistaw nalqu għaw naħseb għalissa. Amen. Pero qabel ma morru, thank you darbora lil-guest speċjali ta' Daniela! Fej jistaw jiġu jarawlek il-beautiful sceneries li tħoffin Jitlu Instagram, jamlu follow. Fej? Instagram u jamlu follow. Daniela Farrugia, dak il-handle tijak. U beautician xtamel, you want to plug your... Jek nkun rrit nbiħ id-dar tijaj. Nistan ġibek t-pozza ġofi jek kut fuq Instagram bħala influencer. Mela. Li għud li-liba, what a good fucking idea, men. Iġib il-Dennis Gaffa, men, ostja, bsorma barra fuq. U li Etnej, f'daqqa. Etnej, l-ostja, bomba. Naqblu Itnej. Ġo etnej li ma nitfaħom fuq il-sufalek. Il-kċina minn il-sufa, minn il-bedroom. Dil-propieta għal-bieħ, għal-mada fiw. Taħdem ħafna, very, very true. Beautician għandek xi page u għek fejn so jiġu jew jikkontattjaw. Anka fuq Instagram stess. Ikkelmu lilek fuq Instagram stess. U ma diġa zbiħ nġibhom zbiħ aktar. Inti tagħmel il-beautification tiegħek inti stess. Jiġifieri it's a proven work of xismu. Thank you. Mela, thank you darba li ġejt, nerġa' tiġi nixi u ngħidu thank you aħna lill-patruni tagħna li ġew qegħdin hawnhekk jiġu kull darba. Xarawna. X'isimkom, vera, x'inha nsejt, man, jiena vera ħażin. Ma tgħidux tgħidu isimkom? Aħjar. Ħadd idher bro x'aħjar. Da jistru, ħallihom. Ħadd ma jgħid x'isma' jgħidux isimhom. Cheryl, u l-anonimu, dakka dajabu. Thank you very much, lilom, maħna għal-daqsek, it's enough for today, guys, see you for the next episode. Ma ninsewx, kollox, buy2bacon.com, follow us fuq YouTube, fuq Facebook, fuq Instagram, edinem, 42,000 fuq Facebook, eh? Yeah! Big shit, guys! Next week, għallum, Daniela!
ħanejdlek ismani, jina mux biex nejt, imma l-spooner qatt ma jqumu joqgħod jirranġa, tiġa t-telet darba li ġejt tirranġa. Is-soltu jisaqsi li. Sanejdu. JD. Għed t-rekord, jaspoon. Kamera edha weird tana. ċanda wirda. Is-soltu hekk tkun il-mejda issa mejla. Ejja, dejjem tkun naqqa mejla. Ilna sena. Kieku għetlu dil-mejda edha baw. Il-liba kiku bil-kutru mbajsa Super Saiyan level 4 u kien għalax kien itir sandas. Dan għandek, zejjet lax kalla mitċajt il-headphones, antipat kada. Spoon eħx bidula naqax. All right. Irranġat. Ma l-ewwel qam ta' ziffa. Ma ziffa qamas. Balluba. Rajt spoon, inti kif. Fux kamandek, ejja. T-rekordja spooni. Għanamlu klepp, ejja, Prosa ġidi jessija program tagħna minna. Tajba. Prosa. Sabiħan jgħid. Zommu. Ċin.